Kellu 18-il sena meta fl-1982 Patrick Barbara applika mad-Dejma u 5 snin wara daħal fl-armata. Tul iż-żmien li dan fid-Dejma, Barbara kien intgħażel biex ikun ix-xufier tal-eks Prim Ministru il-Perit Dom Mintoff. Imbagħad għalija kmandant ta' dak iż-żmien Johnny Kakija u tani l-ordni biex immur miegħu. Jiena sintendi ta' 21 sena aċċettajt u għalija kienet esperjenza li ma ninsejaqat. Barbara irrakkonta kif l-esperjenza tiegħu ma' Mintoff għalmitu valuri li baqa' jgħożhom tul ħajtu kollha. Konna nitkellmu fil-karozza, meta dejjem ikun burdata tajba, meta jkun burdata ħażina nindunaw u ma nitkellmu xejn. Imma kien jaqbad ħafna stejjer u tallimt ħafna minn għandu, għax tallimt kif tħobb il-kulħadd, żgur, u kif tgħin il-kulħadd. Fis-sentejn li għamel isuqu nibtet relazzjoni ta' ħbiberija, tant li kienu baqgħu f'kuntatt anke wara li ma baqa' x-xufier tiegħu. L-aħbar tal-mewt ta' Dom Mintoff kienet ta' niket għal Patrick u rrid li jkun parti mill-funeral. Kif tħabbret l-aħbar li Dom Mintoff miet jiena għamilt volontier ovvja biex nieħu sehem fil-funeral. L-amministrazzjoni tal-armata dak iż-żmien tatni role importanti, tatni role in charge mir-reffija mill-coffin bearer tal-funeral u għalija kienet xi ħaġa li niftakar għal-għomri kollu. F'perjodu ta' aktar minn 30 sena fl-armata, Barbara kellu ħafna x'jirrakkonta. Semma l-esperjenza li kellu 18-il sena ilu fil-Kosovo. Għalli wara li ntemmet il-gwerra fil-Kosovo kien parti minn tim tal-SOS Albania li marru biex jagħtu l-għajnuna umanitarja. Kienet sfida li tagħtu sodisfazzjon kbir. Barbara għamel 20 sena fit-taqsima medika u spjega kif kellu jieħu deċiżjoni tibsin. Kienu qabduna wkoll nagħmlu testijiet ta' drogi. U dik kienet xi ħaġa li jiena kont inħoss għal min konna nsibu pożittiv u jitkeċċa mill-armata. Imma kien xogħli u kien ikolli nagħmlu. L-10 ta' Jannar tfisser it-tmiem ta' karriera fl-armata u b'emozzjoni kbira fuq wiċċu jispjega kif il-parata ta' Jum ir-Repubblika tas-sena li għaddiet kienet l-eluq tal-karriera tiegħu, eluq ċelebrattiv li kellu rwol importanti li jmexxi l-Escort of the Colour. Dik kienet f'moħħi qed issa nispiċċa bil-parata ta' Jum ir-Repubblika. Fl-istess ħin nagħti is-salut tiegħi lill-President tar-Repubblika Marilu Skolero Preka. Fl-istess ħin f'qalbi bdejt nirringrazzja lill-poplu Malti u lin-nazzjon Malti ta' daw snin kollha li għamilt fis-servizz. Mistoqsi x'inhuma l-pjani tiegħu fl-irtirar bit-bissima qalilna li se jidħol għal sfid oħra dik li kkontesta l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li se jsiru fil-25 ta' Mejju li ġej f'isem il-Partit Laburista fil-lokalità ta' Ħażabbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.